Il-Gvern ta' Muscat qed jibqa' jżomm mistur il-ftehim li ffirma 4 snin ilu mal-Korintja. Wara l-pressjoni mill-Partit Nazzjonalista permezz tal-Viċi Kap Robert Arrigo, anke talba tal-ġurnal Times of Malta għal kopja tal-ftehim ġiet miċħuda u l-ġurnal issa għamel talba formali skont il-Freedom of Information Act sabiex il-Gvern jippubblika dan il-ftehim. B'dan il-ftehim il-Gvern rabat ruħu li jagħti art f'żona prestiġjuża għal dak li oriġinarjament kellu jkun żvilupp purament turistiku, art li tal-poplu Malti u għawċi kollu. Sa issa ftit li xejn ħarġu dettalji minnaħa tal-Gvern li iżda jidher determinat li jiddefendi dan il-ftehim akkosta kollox. Hawn huma tip ta' investimenti li verament irridu nimxu l-qudiem. Il-Partit Nazzjonalista permezz ta' mistoqsija parlamentari li saret mid-deputat Robert Arrigo talab lil Konrad Mizzi li taħtu jaqa' dan il-proġett jippubblika dan il-Memorandum of Understanding. L-eżistenza ta' dan il-ftehim saret magħrufa biss wara li Konrad Mizzi semmih f'Diċembru li għadda waqt laqgħa mal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika dakinhar u tkellem dwar kuntratt għal żvilupp ta' appartamenti uffiċini fuq art allokata għal skopijiet turistiċi. Kien propju dakinhar li nkixef l-iskandlu ta' dan il-proġett li apparti li se jkun qed jisraq l-art mingħand il-poplu, poġġew ukoll li żviluppaturi oħra fi żvantaġġ enormi meta żviluppatur wieħed qed jingħata art prezzjuża bix-xejn filwaqt li huma jridu jħallsu l-prezz tas-suq. L-art bħalissa qiegħda tintuża mill-Grupp Korintja b'ċens li jagħlaq, iżda ċ-ċermen tal-grupp qed jgħid mod ieħor. Din wieħed irid jikkonsidra l-fatt illi l-art hija tagħna. L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin l-MDA kienet fost l-aktar voċifera kontra dan il-ftehim u minn tal-ewwel biex ikkritikat bl-aħrax lotja ta' din l-art bi prezz ferm anqas minn dak tas-suq. Skont informazzjoni li ħarġet sissa l-Grupp Korintja se jkunu qed iħallsu 17 miljun euro għal art li jistmata l fuq minn 700 miljun euro skont il-prezzijiet tas-suq tal-lum.